L-Odwa tajba, jien Father Ryan Paċ, ġej mill-parroċċja tal-Gżira, ġejt ordnat saċerdot fl-2017 u sa issa dejt il-Ministeru Saċerdotali fi 3 parroċċi, fil-parroċċja ta' Stella Maris ta' Sliema, imbagħad fil-parroċċja ta' Birzebbuġa u issa preżentement bħala viċi fil-parroċċja ta' Santa Elena Birkirkara. Fl-isem tal-Missieru u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw l-erba fit-tieni ġimgħa tar-Randan, nilqgħu il-kelma ta' Ġesu llum illi tistedinna nħobbu lil xulxin billi nkunu għaddejja għaliex bin il-bniedem għalhekk ġie fid-dinja biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fid-dwa għall-kotra. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Biħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fiha t-tagħlim li hija tikseb l-emejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-edewwa tal-profeta qalu: ejjew nogħżbu nasba lil Ġeremija, għax il-liġi ma tonqosx lil qassis, lanqas laqal lill-għaref jew il-kelma lill-profeta, ejjew noqtluh bil-sinna u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu. Agħtini widen mulej, isma' kliem dawk li huma kontrija. Jaqgħu il-ġid jitħallas bid-deni għax huma ħafru ħofra għal ħajti. Ftakar kif jien waqqaft quddiemek biex nitkellem għal ġid tagħhom biex twarrab il-korla tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Oħroġ mix-xibka li ħbew għalija għax inti l-qawwa tiegħi f'idejk jien nerħu ruħi, inti eħlisni mulej Alla tas-sewwa. Flimkien? Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Għax smajt l-għajdu tal-kotra fuqi, biża' minn kull imkien madwari, jiftehmu bejniethom kontrija, jonsbuni biex joħduli ħajti. Flimkien? Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int f'idejk xortija, eħlisni minn l-edewwa, minn dawk li jaħduha kontrija. Flimkien? Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien huwa utiela lejn Ġerusalemm fit-triq Ġesu sejjaħ l-12 weħidhom madwaru u qalilhom: Araw, issa aħna tilejn Ġerusalemm u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba. Dawn jaqtgħu ilu għall-mewt,
jerħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħħu bih u jagħtuh is-swat u jisalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh ommu Lied Zebedew flimkien ma' wlieda u xteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija. U hi qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb: ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Qalulu għandna. Qalilhom il-kalċi tiegħi tixorbuh iva. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom hi mħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom fost il-pagani l-kapijiet qegħdin biex jikmandawhom u l-kbarat biex iħadmu fuqhom is-seta'. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Huwa kliem illi ġab miegħu rivoluzzjoni, bidla fil-mentalità. U aħna ma nistaġbux illi d-dixxipli ftit li xejn femmuh dan il-kliem, dan id-diskors sabuh diffiċli għaliex kieku aħna kellna nkunu protagonisti f'din il-ġrajja, probabbilment aħna konna nġibu ruħna bħal ommu Lied Zebedew. Għax aħna min natura tagħna għal uliedna nagħmlu kollox. Nixtiequ illi uliedna ikollhom post tajjeb u post ta' privileġġ. Konna nagħmlu bħalhom u Lied Zebedew. Il-bniedem fin-natura tiegħu għandu din it-tendenza li jaħkem, li jiddomina, aħna hekk magħmulin, irridu nikmandaw u rridu illi ta' madwarna joqogħdu għal dak li ngħidu aħna. Mentri Ġesu qed jipproponilna din it-triq ġdida. It-triq illi min imexxi irid ikun il-qaddej. Dan l-istil ġdid ta' tmexxija imma permezz tal-qadi. Dak li aħna fi żminijietna bqajna nippruvaw ngħixuh u nsejħulu servant leadership. Għaliex Ġesu qatt ma ċaħat l-awtorità li kellu. Ġesu lid-dixxipli tiegħu ma qalilhomx jiena dixxiplu bħalkom, imma jien li mgħallem, imma qed naqdi, qed naħkem bl-imħabba u bis-servizz. U allura aħna llum inħarsu lejn il-ħajja tagħna, naraw naqra x'qed jafdalna fit-tmexxija tagħna l-mulej Ġesu, aħna lkoll għandna xi tip ta' awtorità. Bħala saċerdoti il-mulej jafdalna l-awtorità, bħala missirijiet, bħala ommijiet, fuq il-post tax-xogħol, fil-knisja, fis-soċjetà, aħna għandna xi tip ta' awtorità. L-istedina li qed jagħmlilna Ġesu hija li ngħixu din l-awtorità b'servizz u b'imħabba u b'qadi. Servant leadership ifisser li jien inġib l-interessi tal-persuna l-oħra qabel l-egoizmu u l-interessi personali tiegħi. Għaliex finalment tallimna omna l-Knisja, il-bniedem isib lilu nnifsu taf meta jagħmel don minnu nnifsu. Jew Mother Teresa kienet tgħid il-ħajja valla pena tgħixha mhux meta tgħixha lik innifsek,
imma meta tgħixha għal ħadd ieħor. Ħuti eżiż Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Nitolbu lil missierna tas-sema biex aħna wkoll noffru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna filwaqt li ntennu Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għall-komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu lil foqra ta' żminijietna. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għal dawk li huma akkużati, ikkundannati u torturati inġustament f'pajjiżi fejn id-drittijiet tal-bniedem huma disprezzati. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għall-ommijiet biex fil-missjoni qaddisa tagħhom jitolbu għal uliedhom il-veru ġid ta' slim, konvinti li inti tagħti widen għat-talba tal-qalb tal-omm. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. U għalina biex nitalmu nieħdu l-aħħar post u nuru ferħ għas-suċċessi ta' ħutna. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Nitolbu għan-nisa kollha f'dan il-jum iddedikat lilhom biex huma wkoll jarfu jagħmlu qotja mill-ħajja tagħhom b'servizz qadi lejn ħuthom il-bnedmin. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Mulej Alla tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ibqa' dejjem agħtina l-għajnuna tiegħek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għal-qima li qegħdin natuk urina tjieba tiegħek u ħolna mill-irbit ta' dnubietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles u Joseph u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp l-arus tagħha mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ta' Sidna Ġesu Kristu, kun jiswewlilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Rej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet ikollhaw minn kull ħażen, żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan is-sagrament imqaddes bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel illi hu ikun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej Irroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li kisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tal-glorja, l-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Amen. Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik, Amen. Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej
miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrina d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobbżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tirġib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata reġina tas-sema u tal-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tirġib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Tolbu għall-intenzjoni tal-Papa Franġisku. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobbisna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinità qaddisalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlab għalina. Imqazzhom Alla. Itlab għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlab għalina. Om ta' Kristu. Itlab għalina. Om il-Knisja. Itlab għalina. Om tal-ħniena. Itlab għalina. Om tal-grazzja talla. Itlab għalina. Om muxebba. Itlab Om għalina. mit-tama. Itlab għalina. Om li żjed safja. Itlab Om għalina. li żjed nadifa. Itlab għalina. Om bla teba. Itlab għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlab għalina. Om tal-aġeb. Itlab għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlab għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Om ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollok aqal. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok ħniena. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlab għalina. Mera tal-qdusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlab għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlab għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Amara ta' kull tieba. Itlab għalina. Warda mistika. Itlab għalina. Torri ta' David. Itlab għalina. Torri tal-Avorju. Itlab għalina. Dar tad-deb. Itlab għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlab għalina. Bib tas-sema.
Itlab għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlab għalina. Saħħa tal-morda. Itlab għalina. Ken tal-midinbin. Itlab għalina. Faraġ tal-migranti. Itlab għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlab għalina. Għajnuna tal-insara. Itlab għalina. Sultana tal-anġli. Itlab għalina. Sultana tal-patriarki. Itlab għalina. Sultana tal-profeti. Itlab għalina. Sultana tal-apostli. Itlab għalina. Sultana tal-martri. Itlab għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlab għalina. Sultana tal-verġni. Itlab għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlab għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlab għalina. Sultana mtella s-sema. Itlab għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlab għalina. Sultana tal-familja. Itlab għalina. Sultana tal-Karmelu. Itlab għalina. Sultana tal-paċi. Itlab għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għattilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u lill-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlab għalina. San Turokku. Itlab għalina. San Pawl Missirna. Itlab għalina. San Publiu. Itlab għalina. San George Preka. Itlab għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlab għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlab għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema,
imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.